Il-Prim Ministru Robert Abela nieda l-aħħar fażi ta' konsultazzjoni pubblika tal-Viżjoni Malta 2050, viżjoni li għall-ewwel darba tmexxi lil pajjiż għal 25 sena li ġejjin. F'taħdita fil-preżenza tal-Kabinett tal-Ministri fiċ-Ċittadella f'Għawdex, Dr. Abela fisser din il-viżjoni bħala prodott nazzjonali li tmur lil minn ċiklu politiku jew partit wieħed fil-Gvern. Il-Prim Ministru Abela qal li l-Viżjoni Malta 2050 għandha żewġ għanijiet li Malta u Għawdex ikunu siguri kif ukoll reżiljenti. Il-viżjoni tippromuovi kwalità ta' ħajja b'saħħitha għal kulħadd. L-enfasi tibqa' fuq il-kwalità kif għattan tajjeb inti ta' kull settur li qegħdin nitkellmu dwaru jekk hux qed nitkellmu fuq is-setturi ekonomiċi li rridu li dan il-pajjiż jimraħ fihom il-manifattura avvanzata, l-ospitalità u t-turiżmu li jkompli jeleva l-kwalità tiegħu, il-gaming, is-settur tal-farmaceutika. Tant setturi li bħall-avjazzjoni u l-marittimu qed jagħtu opportunitajiet u mbagħad l-edukazzjoni li nibqgħu noffru liż-żgħażagħ tagħna biex dak l-aqwa opportunitajiet li qed joħolqu dan iċ-ċeċ ekonomiċi jaħtfuhom kollhuma. Dr. Abela qal li dan hu dokument ħaj ta' soċjetà inklusiva li waqt li għandu miri ċari irid ikun flessibbli kif meħtieġ. Il-Prim Ministru Abela stqarr li din il-viżjoni opportunità unika għal pajjiż biex ma jinfiriġ f'linji politiċi. Din hija fuq kollox viżjoni ta' poplu wieħed u għalhekk li jrid jispikka fiha s-sens taqda nazzjonali. Għalhekk ukoll li bħala gvern ikkonsultajna lill-oppożizzjoni biex naraw il-perspettiva tagħha x'dan huwa proġett li jrid jipperdura mhux leġislatura waħda imma leġislaturi suċċessivi kun min ikun li jkun f'dat imexxi lil dan il-pajjiż. Dr. Abela qal li l-erba' pilastri tal-Viżjoni Malta 2050 issawru wara konsultazzjoni wiesa' fosthom mal-korpi kostitwiti, il-Ministeri u l-entitajiet, l-ogħla organi tal-MCSD u anki mal-Oppożizzjoni. B'din il-viżjoni ntqal li sa jiġu stabbiliti indikaturi ta' prestazzjoni KPIs li sa jkunu pubbliċi. Ġie spjegat li l-implementazzjoni tad-dokument se tkun f'data f'idejn l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li fit-tfassil tal-viżjoni ġew analizzati 30 strateġija, minnhom nħarġu aktar minn 1800 miżura. Huma miri li jistgħu jintlaħqu. Jistgħu jintlaħqu l-ewwel nett għaliex għandna finanzi fis-sod u allura l-pajjiż finanzjarjament jinsab f'pożizzjoni li nistgħu nitlu għal ċertu investimenti, però wkoll għandna settur privat li huwa b'saħħtu ħafna. Il-konsultazzjoni pubblika sa tkompli sa Settembru.